Żewġ liġijiet ġodda se jkunu ppreżentati fil-Parlament Malti fix-xhur li ġejjin. Dan bil-għan li jissaħħu iktar id-drittijiet tal-bniedem. Dawn huma l-liġi tal-identita tal-ġeneru u l-liġi tal-koabitazzjoni. Permezz tal-liġi tal-identità tal-ġeneru, kull individu se jkollu dritt li jagħżel is-sess li bih iħossu komdu jew komda mingħajr il-bżonn ta' operazzjoni li tibdel is-sess kif titlob il-liġi attwali. L-introduzzjoni ta' din il-liġi kienet possibbli wara bidla fil-Kostituzzjoni Maltija f'April li għadda li provdiet tal-eliminazzjoni ta' kull diskriminazzjoni għabbażi tal-identità tal-ġeneru. Bħalissa l-liġi qed tiġi finalizzata mill-Kunsill Konsultattiv LGBTI li ilu jaħdem fuq din il-liġi minn meta għaddiet il-liġi tal-Unjoni Ċivili mill-Parlament. Brabta mal-liġi tal-koabitazzjoni, il-Gvern qiegħed jaħdem fuq abbozz għad-diskussjoni. Tkellimna mal-Ministru Helena Dani li hija responsabbli mill-ħidma fuq dawn il-liġijiet. Qed isiru preparamenti għal din il-liġi u dalwaqt ħatkun tista' toħroġ għal konsultazzjoni ħalli jkun hemm konsultazzjoni pubblika sħiħa fuqha u mbagħad inkunu nistgħu nresquha fil-Parlament. Din il-liġi mistennija titressaq fil-Parlament fil-bidu tas-sena d-dieħla. L-għanewlieni ta' din il-liġi se jkun li tħares id-drittijiet ta' tfal u l-partijiet vulnerabbli f'relazzjonijiet li mhumiex rikonoxxuti mill-Istat. Fis-soċjetà tagħna għandna sitwazzjonijiet illi għadhom mhumiex regolati bil-liġi u l-kundizzjonijiet illi qegħdin jgħixu fihom ċertu familji, pereżempju dawk illi m'għandhomx framework qafas legali illi qegħdin jgħixu fih, ħassejna l-bżonn illi nilleġislaw anke f'dak is-settur. Il-liġi tal-koabitazzjoni kienet proposta minn gvern preċedenti, iżda hija liġi li qed tinħema minn dan il-gvern li mistennija tagħti soluzzjonijiet effiċjenti lil persuni li jikkoabitaw.